Żewġ vannijiet li ntużaw fl-attakk ta' Carlos Xkembri li allegatament kien maħtuf u attakkat f'Jannar tas-sena l-oħra huma proprjetà ta' Joseph Kamenzuli, ex fotografu uffiċjali tal-Partit Laburista li kien ukoll fotografu tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Il-kuntistabli Dwayne Guntrip spjega quddiem il-Maġistrat Monica Vella li xhur wara l-allegat ħtif u kien akkumpanja lil Carlos Xkembri f'Alqa f'Benajsa fejn kien hemm żewġ vannijiet, vetturi li l-allegat vittma qallu li kien qed jaraf bħala dawk li ntużaw fil-ħtif tiegħu. Dan ħareġ meta komplit il-kompilazzjoni ta' 6 irġiel: Christian Borch, Tyson Grek, Luke John Milton, Thornman John, Bertin Azzopardi u Jeremy Borch li jinsabu akkużati bil-ħtif u l-attakk ta' Xkembri fejn allegatament kienu wkoll għeddewh li jaqtgħulu subajh u li jistupraw lill-oħtu. Il-grupp ta' 6 kienu għadbu lil Xkembri f'van abjad u saqu bih lejn raħal ġdid fejn itrasferewh għal van blu Mercedes u interrogawh tul it-triq kollha dwar l-involviment suspettat tiegħu f'serq ta' vetturi. Xkembri kien qal lill-pulizija kif ingħata bil-pon minn dawk li ħatfuh u li ħadulu wkoll il-mobile. Fl-aħħar kien irnexxielu jaħrab meta l-grupp waqaf għall-fjuwil f'pompa tal-petrol fil-Fgura. Is-6 individwi akkużati nstabu li għandhom rabtiet ma' grupp ta' kumpaniji involuti f'kuntratti pubbliċi. Huma bidlu d-diretturi fi sforz biex jevitaw li jispiċċaw fuq il-lista sewda. Fil-kawża xedet ukoll Ruth Xkembri, l-allegat vittma. Qalet li fil-21 ta' Jannar tal-2022 bina kien inħataf barra l-garaxx tiegħu fi triq it-Tabija ir-Rabat u konfermat ukoll l-identifikazzjoni tal-vannijiet li ntużaw fl-attakk. L-ewwel xut kien l-ispettur Rodri Kattart li ppreżenta r-ritratti tal-vetturi li ġew irmunkati mill-pulizija. Il-każ se jkompli fit-8 ta' Ġunju.